Niġerjan weħel 14 sena ħabs wara l-instab ħati li prova joqtol it-tarbija tal-eks sieħba tiegħu. Tard il-ġimgħa fil-għaxija l-ġurati ħarġu bil-verdett tagħhom ta' 8 voti kontra wieħed f'ġuri li nstema' f'dawn l-aħħar jiem. Fid-dawl il-ġurati ħarġu b'verdett hekk b'saħħtu li mħallef Antonio Mizzi ordna sentenza effettiva ta' priġunerija għal Rotimi Williams Akande li jgħix il-mellieħa. Akande kien akkużat li fil-15 ta' April ta' 4 snin ilu huwa eżżes lit tifel tal-eks sieħba tiegħu li kienet kellu sena u 3 xhur u li kienet jolfoq bil-biki. Fix-xhieda tagħhom it-tobba li eżaminaw li t-tifel li llum għandu 5 snin kienu sostnew li t-tifel sofra minn ġrieħi permanenti f'moħħu u llum jgħix fid-dar tal-Providenza. Huma kienu spjegaw li t-tifel sofra minn dik imsejħa bħala shaken baby syndrome. In-Niġerjan ta' 27 sena kien ġie Malta biex jilgħab il-futbol mat-tim tal-imqabba u mill-eks sieħba tiegħu kellu żewġ tuliet.